Total ta' 8 lukandi li bejnietom jgħoddu kważi 3000 sodda jinsabu magħluqin fiż-żona ta' Buġibba u l-Qawra. Fosthom il-lukanda Sancres li waħedha tot madwar 1000 sodda u li diġà tinsab magħluqa minkejja li kienet skedata li tagħlaq wara li għaddu l-festi. Lukandi oħra f'Buġibba u l-Qawra li f'dal perjodu tħallew magħluqa jinkludu Sunstone, Venus Hotel, Palazzin, Travelers Lodge u Sunflower. Lukandi ra fiż-żona jistqarru ma' One News li bi sforz kollettiv anke fix-xitwa daw il-lukandi oħrajn jistgħu iżidu ir-rata ta' okkupanza. Apart il-lukandi magħluqa hawnhekk f'Buġibba kif qed taraw ninsab bil-qiegħda fuq bank f'dik li ngħid hija waħda mill-isbaħ pjazzett li għandna f'pajjiżna magħrufa bħala il-Pjazza ta' Buġibba. Kif qed taraw warajja, kif qed taraw f'daw il-filmati l-ebda sinjal ta' tiżjin tal-milied dan minkejja li ninsabu biss ġimgħa eżatt il-bogħod minn jum il-milied u dan ikompli jikkonferma it-telqa illi fix-xhur tax-xitwa u anke fil-ġimgħa tal-milied jeżisti f'lokalità turistika bħal dik ta' Buġibba. Il-Pjazza ta' Buġibba, żona magħrufa li tilqa' fiha eluf ta' żgħażagħ, familji u turisti. Iżda f'dal-milied din il-pjazza tinsab letteralment mejta. Dan għaliex bħalma għamel is-sena li għaddiet anke din is-sena l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar reġażel li ma jarmax dekorazzjonijiet tal-milied. Fost rabja mis-sidin tal-bars u ristoranti li jafu li f'daw il-jiem ta' festi mhux se jkollhom kummerċ mingħajr atmosfera tal-milied. Din hija sitwazzjoni oħra taqtih il-qalb għall-komunità kummerċjali f'Buġibba u l-Qawra wara li fis-sajf li għadda baqgħu għaddejjin ix-xogħlijiet fuq il-prominent minkejja l-wiegħda tal-Prim Ministru li bejn Ġunju u Settembru ma kellhomx isiru xogħlijiet f'postijiet turistiċi.